Bħala parti minn proġett li jara l-vetturi ta' Departiment tal-Protezzjoni Ċivili jinbidlu f'oħrajn ġodda, il-Gvern investa 900,000 euro f'ħames vetturi ġodda tat-tifi tan-nar. Minħabba l-kobor tal-infrastruttura f'pajjiżna bżieda sostanzjali f'bini għoli, inħasset il-ħtieġa li d-Departiment ikun mammar b'vetturi ġodda u aktar professjonali biex f'kastan irien il-aħħaq ma' dawn il-binjiet. U għastmat li ħankunu għedin nonfqu madwar 900,000 euro għal daw il-ħames ġenji li ġibna, ħankunu għed nikomplu naħdmu biex nbidlu l-inġenji kollha li għad baqa kif ukoll anke nintroduċu oħrajn ġodda l-investiment ta' sentejn tlieta li ġejjin qed nikkalkulaw li jkun madwar 10 miljoni. Il-vetturi l-ġodda huma importanti biex jassistu vetturi oħra tat-tifi tan-nar għaliex jesgħu 5,000 litru ta' ilma, 1,000 litru aktar milli kienu jesgħu il-vetturi l-qodma. Dan l-avanz se jgħin biex f'każ taħru ikun hemm aktar ħin allokat biex jinfew in-nirien. L-ewwel nett għandhom 1,000 litru iżjed fil-kapaċità tal-ilma. Barra minn hekk m'għamra bl-aħjar teknoloġija huma moderni u bħala vettura hija importanti ħafna għax il-vettura tar-Ranger il-Bowser biex niftehmu dawk jagħtu backup immedjatament fuq il-post tal-inċident lill-fire engine il-proprja. Il-Ministru Michael Farrugia stqarr li fi żmien li ġej għandhom jaslu wkoll 7 vetturi oħra ġodda. U għal li se jisiru kol xol fuq l-infrastruttura tal-bini tal-protezzjoni ċivili, fejn fost l-oħrajn se jimbena ċentru għat-taħriċ u kif ukoll kwartieri ġodda. Ġi spjegat kif palissa dej xol biex ikun hemm tibdil fil-liġijiet eżistenti, biex il-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili kollhom id-dritt li jieħdu deċiżjonijiet eżekuttivi. Dan kollu se jgħin biex il-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili ikollhom l-għodda u l-apparat kollu meħtieġ biex joffru aktar protezzjoni u għajnuna professjonali f'każ ta' salvataġġ.